Sa issa ebda investigazzjoni mill-Ministru Carmifsud Bonnici dwar l-iskandlu tas-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Graziella Galea li tat kuntratt li t-tiju tagħha mingħajr ma ddikjarat konflitt ta' interess. Il-kumpanija Veljow li s-sit tagħha huwa Joseph Vella, it-tiju tas-Sindku u kanvażer kbir ta' missiera, spiċċat rebħet il-kuntratt tal-ġbir tal-iskart b'mod temporanju. Inti l-ewwel nies jekk kontx taf b'dan il-każ. Ġus sekondi, jiena għaddi kif sirt Ministru tal-Kunsilli Lokali. Il-minuti tal-laqa tal-Kunsill tad-29 ta' Ottubru 2009, meta ngħata dan il-kuntratt, juru li s-Sindku Nazzjonalista Graziella Galea ma ddikjaratx il-konflitt ta' interess li kellha f'dan il-każ. 5 ijiem wara li ġie żvelat dan il-każ, il-Ministru Carmifsud Bonnici, politikament responsabbli mill-Kunsilli Lokali, għalli għadu ma kellux iċ-ċans jidħol fih. Ekku jew mhux hekk. Huwa it-tiju tagħha investigajtu dan il-każ. Ma kellix ċans. Imma ġifieri Fl-aħħar sigħat ħareġ kif is-Sindku Graziella Galea kienet ilha xhur tiġi mwissija li l-offerta li ngħatat lill-kumpanija tat-tiju Veljow kellha tiġi ppubblikata. Iżda hija dejjem injorat l-appelli li sarula, inkluż mill-kunsilliera sħaba. Permettili, ħaġa mettlix fuq xi sessaqsini. Tagħmlu dil-logħba. Bħala Ministru konvint li l-poplu għandu dritt isaqsi u inti għandek id-dmir li twieġeb. Dejjem inwieġeb, b'xi mod jew ieħor dejjem inwieġeb.